Il-mewġa kbira ta' sħana li laqtet lil pajjiżna fl-aħħar jiem waslet biex id-domanda l-elettriku fil-jum ta' tlieta laħqet il-510 megawatt li hija l-ogħla rata qatt irreġistrata f'Malta. Din hija żieda ta' ftit anqas minn 5% mill-ogħla rata li kienet irreġistrata f'Awwissu tal-2017. Fl-istess waqt, fl-ewwel jiem ta' Lulju, id-domanda kienet ta' 15% aktar minn dik irreġistrata fl-aħħar sentejn fl-istess żmien tas-sena. Dan wassal biex fl-aħħar jumejn xi klijenti spiċċaw bla dawl f'diversi lokalitajiet kawża ta' dawn it-temperaturi għoljin. L-Malta qalet li bis-saħħa tal-investiment li għamlet fis-substations fl-aħħar snin ħafna minn dan il-qituħ issolva f'ħin qasir. Fil-fatt, id-dawl fid-djar ġilura wara 10 minuti fi 80% tal-każi. Qalet li fl-ebda ħin ma kien hemm xi diffikultà fis-sistemi tal-ġenerazzjoni. Irrimarkat li dawn il-faċilitajiet kienu disponibbli l-ħin kollu bla ebda interruzzjoni. Fil-waqt li skużat ruħha l-kun inkonvenjent, Malta qalet li se tissokta bl-investiment tagħha fis-sistemi tad-distribuzzjoni biex tkompli ssaħħaħ is-servizz. Qalet li kif għamlet fl-aħħar jiem se jkollha timijiet akbar ta' emerġenza għal dak kollu li jista' jinqala'. Dan hekk kif fl-aħħar jiem pajjiżna esperjenza mewġa ta' sħana bl-ogħla temperaturi fl-aħħar snin. Din waslet biex żdiedet id-domanda għal tamil li jgħin iżomm il-kesħa fosthom l-arja kundizzjonata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.